Hemm ħafna metodi illi bihom wieħed jista' jagħmel progress. X'tip ta' progress nitkellem fuqhom? Il-progress fejn dak li jkun jitlef ix-xaħam billi iħeġġeġ il-ġismu billi jippromuovi illi ġismu juża l-enerġija illi għandu storjata għax ix-xaħam ta' min ngħidu huwa enerġija illi aħna mużajniex, illi kilna jew illi xrobna, però baqgħet hemm tajjeb u din qiegħda hemmhekk biex meta niġu bżonna nużawha. X'inhi diffikultà ta' ħafna minnha però? Illi ċertu riżultati indumu ma narawhom jew naraw ftit wisq minnhom. U llum ħanipprova nsemmi ftit mill-affarijiet illi tista' tagħmel inti illi huma provati sena wara sena illi ħajħallu r-riżultati. L-ewwel qabel kollox, minkejja li aħna trabbejna f'attitudni ta' importanti li tiekol ftit u spiss, ir-realtà hija illi dak jista' jikkawża illi dik li jgħidula l-insulina li huwa hormon f'ġisimna f'kull bniedem tajjeb insibu din l-insulina, jekk aħna ħanejklu ta' spiss hemm ċans qawwi li din l-insulina nżommuha għolja għaddejja l-ħin kollu. U b'daqstant xejn se jiġri illi l-ġisem ma nagħtuhx ċans illi ngħidulu biex juża dik l-enerġija li għandna bħala li jġiba skużani dik l-enerġija li għandna mix-xaħam. Imma minflok ħajibqa' qisu dejjem jikkrejvi għandna dejjem dak il-leblieba illi nkomplu niklu. Issa, jekk speċjalment ħanibqgħu niklu ta' spiss u ħaniklu dawk li jgħidulhom refined carbohydrates, jiġifieri affarijiet li huma proċessati, bħal ngħidu aħna aġġin abjad, nsemmu aħna ċertu ħobs abjad, affarijiet tal-pakketti, affarijiet illi kważi kważi m'għandhomx skadenza, illi shelf life tagħhom jgħidula issiba bħala tul ta' xhur jew tul ta' snin dan li kell qisu ma jaqta' qatt. Dawk huma affarijiet proċessati, affarijiet illi bl-Ingliż jgħidulhom refined. U l-ar jekk ikunu refined carbohydrates, mela qed insemmu l-aġin, il-ħobs, pereżempju, u karboidrati oħrajn, speċjalment dan it-zokkor, illi huwa għadu kbir tal-bniedem. U għaldaqstant ħan appellalek illum, illi aktar milli tibża mill-fets, mix-xaħmijiet, għandek aktar toqgħod attent mill-karboidrati, mill-carbohydrates, minn dak illi huma karboidrati artifiċjali. Mhux jiġifieri li inti ma tuħux xi tuffiħa ta' jew xi banana pereżempju għax f'ammonti kontrollati il-frott għandu ħafna ġid, però huma l-karboidrati li huma proċessati li kont qed insemmi. U iva, tgħidli imma ta' x'inhu jgħid illum, jiena nafa minn dejjem illi suppost nieklu kull ftit sigħat. Jekk għalik taħdem illi inti tikol kull ftit sigħat u qed tara riżultati, bl-Ingliż jgħidu don't change a winning course. Però għall-maġġoranza tagħna illi aħna nħallu apposta ċertu ħin illi fih inkunu sajma, inkunu sajmin, mela ngħidu aħna pereżempju ngħid isma' mill-lejla mit-8 filgħaxija sa għada f'nofsinhar mela total ta' 16-il siegħa, jiena ħansegwi dak li jgħidulu intermittent fasting fejn jiena bejn 8 filgħaxija pereżempju u nofsinhar jiena ħanikol xejn, però ħanixrob ilma li jista' jkun still jew sparkling, nista' nieħu kafe iswed jew te iswed. Għax li jsibu huwa li meta nkunu sajmin ħanatu l-opportunità lil ġisimna biex juża dak ix-xaħam bħala enerġija. U ħafna benefiċċji oħrajn għas-saħħa fosthom illi grazzi għal dan is-sawm jekk nagħmluh regolari ħanixxieħu aktar bil-mod. Tajjeb, jiġifieri jekk nikkumparaw żewġ persuni li forsi tnejn għandhom 70 sena, it-tendenza ta' min isum huwa li hu jkun għadu jidher iżgħar, anke kif jiffunzjona minn ġewwa jkun iżgħar u ħajħossu iżgħar ukoll. Is-sawm fil-fatt huwa wieħed minn ftit affarijiet illi jaqblu fuqu ir-reliġjonijiet tista' tgħid kważi kollha. Jiġifieri xi ħaġa tajba nimmaġinaw illi għandu żgur. Allum ħanifoka fuq dawk fuq l-ikel. Id-darba li jmiss ħanitkellmu fuq prattiċi ta' exercise li tista' tagħmel biex ukoll inti fil-ftit ħin illi ħatinvesti ta' kuljum tara l-aħjar riżultati u l-aktar riżultati jekk jista' jkun malajr. Nawguralek is-saħħa.